F'April l-ammont ta' nies jirreġistraw għax-xogħol kien ta' 1847, tnaqqis ta' 28% meta mqabbel mal-istess xahar tas-sena l-oħra. Ċifri mogħtija minn Jobs Plus sal-April ta' dis-sena juru tnaqqis ta' 616-il persuna f'dawk li kienu qed jirreġistraw taħt l-ewwel parti u tnaqqis ta' 414-il persuna f'dawk li kienu qed jirreġistraw fit-tieni parti. Fi stqarrija maħruġa mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika intqal li tnaqqis fil-qatt kien innutat fl-etajiet kollha u rispettivament kemm kienu ilhom jirreġistraw. Ta' min jgħid li l-ikbar tnaqqis kien innutat f'dawk li kienu ilhom jirreġistraw għal inqas minn 21 ġimgħa. L-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika qal li l-ammont ta' persuni b'diżabilità li kienu qed jirreġistraw għax-xogħol naqas b'8 meta mqabbel m'April tal-2017 biex issa hemm 283 persuna. Minn dawn 75% kienu irġiel. Iċ-ċifri juru wkoll li l-iktar xogħol infittex kemm mill-irġiel u anke min-nisa kien dak ta' appoġġ klerikali. Intant kien irrappurtat li r-rata ta' qatt f'Diċembru tal-2017 kienet ta' 1.1% tal-provista tal-ħaddiema meta teskludi l-impjieg part-time.